One is the social dimension. That is David's role. And I tell you, we don't need socialists for the future of a just and social policy. We have David, and we as Christian Democrats, we work on this. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom kunsillira. Llum aktar tard jindirizzakom Manfred Weber, il-kap tiegħi ta' Roberta u ta' Francis fil-Parlament Ewropew. Manfred Weber, illi kien viċin tagħna mill-bidunet tal-Parlament Ewropew, mill-ewwel esperjenza tagħna. Ma kien viċin tagħna wkoll meta twaqqaf u sirna nafu bl-iskandlu tal-Panama Papers. Kien viċin tagħna wkoll meta assassinaw lil Defni Caruana Galizja. Kien viċin tagħna meta indunajna li nħatfu l-istituzzjonijiet demokratiċi tagħna. U kien viċin tagħna kull meta morna niddefendu lilkom kontra il-korruzzjoni sfrenata illi għandu pajjiżna. Allura llum meta jkun hawn irridu nirringrazzjawh talli sibni ħdejjem favur iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Ħbieb, wasalna fit-tmiem tal-leġislatura oħra tal-Parlament Ewropew, 5 snin ta' ħidma kontinwa mid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista minn Roberta, minn Francis u minni, u ma nistax ma nirringrazzjahomx għal darb'oħra għas-sosten, għas-solidarjetà u gburi bix-xogħol li għamiltu kull wieħed u kull waħda minnkom f'isem il-Partit Nazzjonalista. Ħdimna l-koll flimkien, għamilna ħafna xogħol fuq l-immigrazzjoni, fuq is-saħħa, jiena ħdimt ħafna fuq il-work-life balance, għax dan huwa eżempju ta' drittijiet ġodda illi negozjajt biex il-missirijiet kif tafu ikollhom 10 tiliem lif imħallsa flok ġurnata waħda biex ikun hemm xarejn ta' lif imħallas għal kull ġenitur meta it-tifel jew t-tifla ikollhom 8 snin. Dawn huma uħud biss mir-reżultati li ġibna likom. Din hija l-ħidma tagħna u din hija d-differenza li għamilna fil-ħajja tal-ġenituri, fil-ħajja taż-żgħażagħ, fil-ħajja tal-anzjani, tal-istudenti u tan-negozjati. Aħna intom Malta għalina, intom il-Malta illi naħdmu għaliha. Malta mhijiex Konrad Mizzi u sħabu, Malta mhijiex Joseph Muscat. U min qed jaħtaf l-istituzzjonijiet, min qed jaħtaf anke bħalissa il-ġudikatura f'pajjiżna se jsib lilna fil-Parlament Ewropew biex nifqulu u biex inżommuh. Lesti biex niddefendukom, lesti biex inkunu t-tarka tagħkom u jien minn hawn ngħidin jekk hawn xi ħadd f'pajjiżna li qed jitħajjar biex issa jitlaq minn Malta u qed jitħajjar biex issa jkollu xi kariga għolja fi Brussell. Jiena ngħidlu li ma jaġġilx għax jekk inkun hemm jien fil-Parlament jien se naqaflu u ma jieħu ebda kariga. Ebda kariga. Għaliex aħna iva rridu Maltin illi jkunu fl-istituzzjonijiet Ewropej, imma rridu Maltin illi jkunu jemnu fid-demokrazija, illi jkunu jemnu fil-valuri Ewropej. Irridu Maltin li ma jipproteġux lil korrotti, irridu Maltin li ma jużawx il-pulizija biex jipproteġu lil kriminali, irridu Maltin biex jaħdmu sabiex il-ġudikatura tkun libera mill-intħil politiku, irridu Maltin li jiddefendu lil ġurnalisti ħilsa u dan kollu li qed ngħid ma jirrappreżenta b'xejn lil Joseph Muscat, allura se nkun hemm biex inwaffqu milli jieħu kariga fl-istituzzjonijiet Ewropej. Jiena bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew ma nwieħedx it-teddid, ma nwieħedx laqqas l-insulti, jien mhux ħanwiegħedkom li ħankunu għajn għal għajn u sinna l sinna. Aħna jista' jikxifhom kemm irid snienu imma lil poplu Malti se nieqpaw niddefenduh sal-aħħar u ma jbeżżana ħadd. Aħna ħdimna il-koll flimkien bħala delegazzjoni u nerġa' wetkom illi fil-Parlament Ewropew,
flimkien mal-Partit Popolari Ewropew, flimkien mad-deputati l-oħra tal-Parlament Ewropew, se naħdem biex innaddaf is-sistema politiku ta' pajjiżna. Iva ser naħdem biex inkunu nafu iktar fuq il-kumpanija 17 Black. Se nkompli naħdem iva biex issir inkjesta indipendenti fuq il-til ta' Defni Karwana Galizja. Irrid inkompli naħdem biex toħroġ il-verità u biex tirrenja l-libertà. Il-libertà li għalija u għal-Partit Nazzjonalista tiġi dejjem l-ewwel u qabel kollox. Grazzi ħafna. The second committee is probably the most important, was the most important in the last recent years. We had a lot of issues on the table in the fight against terrorism, in the question of rule of law, and in the probably most important issue that was the migration in the last 5 years in Europe. And there, Roberta Metsola was a key personality on behalf of the EPP. That's why we are really grateful for what he's doing and what she is doing. Kap tal-Partit, eżis kollegi, huwa privileġġ li għal darboħra nindirizza il-Kunsill bħala membru u bħala kandidat għal Parlament Ewropew. Privileġġ għaliex permezz tal-Kunsilli Ġenerali u bid-diskussjonijiet fuq dokumenti politiċi dan il-partit jinaraf minn ħaddieħor għaliex aħna gburin li aħna partit ta' sustanza, ta' prinċipji u ta' twemmin. Hekk kien u hekk irid jibqa' partit li jinaraf awtentiku u uniku. Dan hu partit li tul is-snin mill-gvern u mill-oppożizzjoni ħoloq ukoll il-ġejjieni għall-popolazzjoni Malta u Għawdex. Kien dan il-Kunsill Ġenerali li approva id-direzzjoni politika li Malta u ħafna minnkom kontu magħna tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. U dan sar għaliex il-valuri Maltin u mal-valuri Ewropej. Konna aħna li ħdimna ħafna biex issieħibna fl-Unjoni Ewropea. Ħaddieħor jipprova kemm jipprova jbiddel l-istorja ma jista' qatt jgħid l-istess diskors u jibqa' biss il-partit tal-għajn għal għajn u sinna l sinna. Jiena dħalt fil-politika propju għaliex ma rridx il-politika f'pajjiżi li tkun għajn għal għajn u sinna l sinna. Aħna il-partit tal-Unjoni Ewropea u għandna nkunu gburin minn dan. Bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista sirna ċittadini Ewropej. Jiena ommijiet tal-età tiegħi akbar minni u iżgħar minni wellidna tfal li huma Maltin daqskemm huma Ewropej. U huma Ewropej daqskemm huma Maltin. Li tkun ċittadin Malti Ewropew ifisser kemm opportunitajiet kif ukoll sfidi. Dan il-partit qatt ma beża mill-isfidi u t-tibdil fejn ikun meħtieġ aħna irridu nkunu l-aġenti tal-bidla. Aħna llum ċittadini Maltin Ewropej u residenti f'dinja li hi villaġġ globali. Il-bidla fil-klima u l-ġlieda kontra l-plastik huma sfida għal pajjiżna. L-immigrazzjoni, il-kriżijiet politiċi u l-gwerer huma ta' tħassib u jitolbu azzjoni mill-komunità internazzjonali. U villaġġ globali fisser ukoll li pajjiżi mbeda saru viċin u li nazzjonalitajiet differenti jgħixu flimkien kif konna kapaċi nagħmlu anki aħna tul is-snin. Dawn huma sfidi li jeħtieġu soluzzjonijiet globali u aħna rridu li l-Ewropa tkun il-leader f'dan kollu. U l-Unjoni Ewropea toffri wkoll possibilità li nkunu wkoll aħna leaders f'setturi differenti. Permezz ta' programmi edukattivi aħna rridu li titla' ġenerazzjoni li mhux biex jiftakru imma fuq kollox joħolqu, mhux biss jinfluwenzaw imma jittrasformaw, mhux biss jaqraw imma jiflu u janalizzaw, li mhux biss iwieġbu għal preżent imma li jkunu kapaċi jantiċipaw il-ġejjieni. Eżempju ieħor
l-investiment fl-innovazzjoni u l-kreattività. Dawn iridu jkunu mifruxa f'kull aspett li mmissu magħhom fil-ħajja ta' kullum, fis-saħħa, fil-kura medika, fit-tnaqqis ta' traffiku, fl-ekonomija, fl-ambjent, fl-investiment. L-innovazzjoni trid tkun fil-qalba ta' dak kollu li aħna nagħmlu u dak li jiddistingwina minn pajjiżi oħra. Ħbib tiegħi, aħna qegħdin lejliet appuntament elettorali importanti. Illum b'dan il-manifest qed nerġgħu inkomplu nikdbu l-istorja ta' pajjiżna. Okkażjoni importanti wkoll għaliex Manfred Weber, il-persuna li l-Kummissjoni Ewropea għandha bżonn bħala l-President tagħha. U minn hawnhekk jien nixtieq nilqgħu fostna f'dan il-Kunsill Ġenerali. Jiena gburija li kontu għaw miegħi meta ddeċidejna li nidħlu fl-Unjoni Ewropea, gburija bit-twemmin ta' dan il-partit, bil-valuri tagħna, Maltin, Ewropej, gburija li jiena qiegħda hawnhekk flimkien magħkom biex inkomplu naħdmu għal pajjiżna. Grazzi. Francis, for example, is working on a committee, on the URI committee, where we dealt with all the questions of digitalization, very important issues for the daily life of our citizens. And I give you one example. It was already mentioned. I think I heard it when Francis was speaking before we arrived. I give you an example. Imagine if we would combine all our money, all our research capacity, and all our data in the European Union, and we would create a master plan in fight against cancer. Ladies and gentlemen, we Europeans have the capacity, have the chance to cure such a terrible disease like cancer if we join our forces. And I promise to you, if I become Commission President, I will present a master plan in fight against cancer. Let's be proud about what we can achieve as Europeans if we work together. Ħbieb, ħafna drabi insaqsim il-ġdid li l-nifsi għalfej għażilt il-ħajja pubblika, l-ħajja politika. U t-tweġiba dejjem kienet u tibqa' waħda ċara biex inkun ta' servizz għalikom. Biex fih dan il-Partit Nazzjonalista inkompli dejjem inservi bl-akbar lealtà lejnkom, lejn dan il-partit li għadna kollha flimkien. U jiena ħbib tiegħi meta l-bieraħ kelli l-opportunità inniedi mod uffiċjali l-kampanja tiegħi għaliex mill-ġdid gburi li nkun fit-tim nazzjonalista ta' kandidati għall Parlament Ewropew. Iva għamilt l-enfasi li għalija nħares lejn il-Parlament Ewropew kif aħna nkunu l-istrument ħanwasslu il-vuċi tagħkom. Għaliex hemmhekk immur u gburi li mort fl-aħħar sentej biex inwassal il-vuċi tal-bdiewa li jridu trattament aħjar f'Malta, taż-żgħażagħ li jridu aktar opportunitajiet, ta' nies oħra bħal ħaddiema li għandhom bżonn u ħtieġa ta' ħarsien aħjar tad-drittijiet tagħhom. U kif tafu għażilt ukoll għaliex il-politika għandha tirrifletti l-ħtiġijiet tagħna ta' kuljum li jiena naħdem ħafna għar-rigward tal-qasam tas-saħħa. U rrid ngħid is-sodisfazzjon kbir tiegħi meta fil-ġranet ġimgħat li għaddew kont anki preżenti għat-tnedija tal-kampanja ta' Manfred Weber li aħna rriduh li jkun il-President tal-Kummissjoni Ewropea għaliex hekk jixraq ukoll lill-Ewropa kollha. U meta hu nieda l-kampanja tiegħu u meta hu nieda l-manifest tal-grupp tal-Partit Popolari, hemmhekk ma ssibux xi referenza għall-abort kif insibu fi programmi tas-soċjalisti jew tal-liberali jew tal-ħodor, imma nsibu impenn biex ikun hemm il-ġlieda anki Ewropea biex nikkumbattu il-kanċer. U permettuli ħbib tiegħi nirringrazzja lil Manfred minn hawnhekk
għannom ta'kom. Għaliex fil-ġranet li għaddew fi Strasburg nieda waħda mill-aktar prioritajiet importanti. U tafu li mil waħda mill-ikbar prioritajiet importanti li huwa nieda Master Plan Ewropew għaliex neħtieġu li naqdu r-riżorsi kollha tagħna flimkien biex flimkien naħdmu kontra il-kanċer. Dawk huma il-prioritajiet tagħna. Ippermettuli ħbib tiegħi nirreferi għal priorità oħra għalina, is-saltna tad-dritt, id-demokrazija, il-ħarsin tagħha. Taqra llum l-ewwel paġna tas-Sunday Times. Unsibu ċertifikatem mid-dekan tal-Fakultà tal-Liġi. The worst constitutional crisis since independence. X'se jgħidulu lid-dekan li forsi għadni lu aħna jitkellem hekk? X'insibu wkoll fl-ewwel paġna? Inkjesti kontra Chief of Staff tal-Prim Ministru imwaħlin. Allura ħbib tiegħi noqogħdu attenti biex id-demokrazija hija medda iktar milli naħsbu. U dan huwa gvern li ħataf l-istituzzjonijiet kollha. U f'daw il-ċirkostanzi il-Parlament Ewropew huwa wieħed, anzi huwa forsi l-akbar tarka importanti li fadal biex tiddefendi il-poplu Malti u għalhekk kruċjali li hemmhekk bħala tim wieħed immorru u nassiguraw mhux biss l-aħjar riżultat għall-Partit Nazzjonalista imma l-Malta. Għalinna Joseph Muscat fuq is-super favoriti mhumx il-kunsilli lokali li ħbib tiegħi. Laqas Unjoni Ewropea li mis-super favorita. Is-super favorita għal Joseph Muscat hija r-reba il-kult tal-poter. X'Malta f'qalbna, x'Malta f'qalbna. Malta f'butina għalihom. Ejja mmorru, power of we, bħala tim wieħed, bħala tim maqut, bħala tim forza waħda, bħala dan it-tim tal-Partit Nazzjonalista li jiena kburi li nservi fih anki bħala forza ta' għaqda flimkien.